Anke il-Ministru tal-Ekonomija issa qed jammetti li l-għoli tal-ħajja qed jaffettwa ħajjet il-poplu Malti Wawċi, iżda xorta baqa' ma offra l-ebda soluzzjoni. Dan kif it-tlieta filgħodu l-Ministru Silvio Xkembri sabaħ billi qal li huwa ovvja li l-poplu qed ikollu l-but issekkat. L-għoli tal-ħajja li l-poplu qed jaffettwa. Ovvjament, l-għoli tal-ħajja huwa suġġett li jolqot il-ħafna nies kien propju għalhekk li l-Gvern jieħu diversi miżuri. Minflok għażel li joffri soluzzjoni u serħan il-moħħ għal dawk il-ħaddiema li jistinkaw jum wara l-ieħor biex ilaħqu mal-ħajja, għal dawk il-ġenituri li jagħmlu tant sagrifiċċji biex ma jonqsu f'xejn lil uliedhom, u għal dawk il-pensjonanti li ma jafux kif se jaslu sal-aħħar tax-xahar. Xkembri għażel illi jaqa' narrattiva partiġana u attakka lil Partit Nazzjonalista billi mar lura 17-il sen ilu, fil-waqt illi qed jibqa' jinjora għal kollox dak illi qed jgħidu n-nies. Ħajja ta' Malta hija għolja ħafna. Mhux billi jgħidu l-ħajja raħset, il-ħajja għoliet mhux raħset. Meta mistoqsijek l-għoli tal-ħajja u x'qed jaffettwah fuq livell personali, Silvio Xkembri prova jfarfar b'dan il-mod. Lilek imma jaffettwak l-għoli tal-ħajja? Alla ħares jiena bħala Ministru noqgħod nieħu deċiżjonijiet x'jaffettwa lilu ma jaffettwax lili. Jiena bħala ħaddim tal-Gvern kieku nieħu deċiżjonijiet fuq dak li jaffettwa lili kieku miżuri bħal wage supplement eżempju ma sarux, għaliex bħalma tafu l-ħaddiema tal-Gvern ma ġewx affettwati. Verità hi li mhux tal il-Ministru tal-Ekonomija ma jistax iħoss il-polz reali taċ-ċittadin Malti Wawċi talli ma setax iwieġeb lanqas kemm jiswa l-bażiku bħal ħobża u pakett ħalib. Per eżempju fil-bażiku għal-mod tal-kelma ħobża ħalib taf kemm hu fis-sens. Taf kemm huma. Żgur naf kemm huwa. Jiena x-xirja forsi ma tkollix daqshekk ċans nagħmilha, però jkollok ukoll ħadd ieħor li jkun qed jagħmel ix-xirja tiegħu. U allura rridu nkomplu naraw nħarsu quddiem. Ma tafx it-tieni prezz imma kemm huma. Iva naf jekk qed tilab dik il-logħba nistgħu nsejmu l-grocery kemm trid. Jiena hawnhekk qiegħed bħala Ministru biex nara mhux biss tal-Ministru tal-Ekonomija biex imma wkoll naraw li anke kwistjoni tal-għoli tal-ħajja jiġu indirizzati. Madankollu għad-differenza tal-Ministru li suppost joffri soluzzjonijiet biex inaqqas l-effetti tal-għoli tal-ħajja, il-poplu konxju kif butu qed jiġi affettwat bi-sfida kontinwa biex wieħed iġemma, partikolarment familji u anzjani li mhux biss iridu jħabtu wiċċhom max-xirijiet ta' kuljum iżda anke mal-kirjiet. Compared ma' snin ilu naħseb li l-għoli tal-ħajja is quite an issue. ħajja għolja. Mediċini, ikellu, dejjem tixtri, dejjem jonqos id-dar. Tasal il-kera, jasal id-daw, kollox jasal dinna ta' pensjoni. Alla volja jena waħdi, imma xorta ma t-servinix. Dej kull jom jolew l-affarijiet, kull jom jolew. Ma taġġi s-servini wit, il-pensjoni? Bizbrix, bizbrix. Blezat. Blezat. Din hija realtà li qed jgħix il-poplu, problema kbira, sfida illi minkejja l-klim fieraħ Gvern Laburista ħalla f'ħoġor il-familji Maltin u Wawċin.